Fiġnin Ġilor Mukassar fil-Gudja, is-segretarju parlamentari għal-Gvern Lokali Ellison Zerafa Civelli irrikonoxxiet lil diversi kunsilli lokali li kienu parti minn skema li tara li ssir manutenzjoni lil Ġon Nazar u spazji miftuħa bis-sem dirett tad-diviżjoni tal-Gvern Lokali. Marisa Pizzani, direttriċi tal-istrateġija u l-implementazzjoni politika fiħdan id-diviżjoni, stqarret li din l-iskema it-tieni darba li ħarġet fil-ewwel darba kienet tikkonsisti f'ħidma mill-ħaddiema fil-libreriji pubbliċi fejn għamlu tittib meħtieġ qalet li din id-darba b'din il-ħidma residenti qed jingħatalhom spazju rikreattiv fejn jistgħu jissoċjalizzaw, jiltaqgħu fih u anke l-kunsilli lokali jagħmlu diversi attivitajiet bil-partiċipazzjoni ta' residenti. Din id-darba l-espressjoni ta' interess kienet sabiex issir manutenzjoni f'ġonna aħna nsejħulhom community gardens li fihom sar diversi xogħlijiet ta' tibjiet, tikħil, manutenzjoni ta' biz, manutenzjoni ta' bankijiet, dejjem ban wieħed li nsebħu l-ambjent u nipprovdu spazju rikreattiv għal residenti. F'kumment li tat, is-Sindku tal-Gudja Marija Sara Vella Gafa spjegat kif grazzi għal dawn il-fondi settu itejbu aktar iż-żoni ta' rekreazzjoni għal żoni fejn in-nies jistgħu jmorru u ikollhom ħin ta' kwalità mal-familja tagħhom. Grazzi għal ħaddiema tad-Dipartiment hawnhekk għamilna xogħlijiet fuq il-ħitan fost l-oħrajn fejn sbaħna kaħħalna u għamlu xogħlijiet oħra importanti ħafna li dan kellna bżonn għajnuna ovvjament ta' diversi persuni. Is-segretarju parlamentari Zerafa Civelli qalet kif l-ispazji miftuħa u l-kwalità tal-ħajja tibqa' fost il-prioritajiet tal-Kunsill Lokali f'Malta u f'Għawdex. Permezz ta' din l-iskema li d-diviżjoni tal-Gvern Lokali qiegħda toħroġ u ssejjaħ il-Kunsilli Lokali sabiex inkomplu ngħinuhom joħolqu dawn l-ispazji u nirranġaw dawn l-ispazji sabiex ikunu ir-residenti fil-lokalitajiet differenti li jgawdu minn kwalità ta' ħajja tajba u spazji miftuħa.